Hekk kif il-ġimgħa li għaddiet statistika tal-Eurostat uriet li f'pajjiżna hawn madwar 90,000 persuna li qegħdin fil-faqar jew jinsabu f'riskju ta' faqar, il-Gvern Laburista jibqa' jagħlaq għajnejh quddiem din il-problema tant kbira. Meta mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar b'kemm il-Gvern qed jippjana li jnaqqas il-faqar, il-Viċi Prim Ministru Chris Fern qal li beħsibu jelimina il-faqar kollu li hawn Malta. U t-tir tagħna hu li ħadd f'dal-pajjiż ma jkun fih. Sibek neħħi 90,000 kollha li qed isewwu l-riskju ta' faqar. Iva, bħalma diġà semmejtlek, taħt l-aħħar 5 snin ta' Gvernijiet Nazzjonalista l-faqar kien qiegħed jiżdied. Dan mhux minnu għaliex fl-2013 meta tela Gvern Laburista, il-persuni f'riskju ta' faqar kienu kważi 65,000 persuna, ħafna inqas mid-90,000 persuna li jinsabu f'riskju ta' faqar illum. Interessanti l-fatt li fil-waqt li l-faqar f'Malta mill-2008 għall-2018 żdied, f'ħafna pajjiżi Ewropej il-faqar u l-eskużjoni soċjali naqas. Wieħed jinnota wkoll li għalkemm b'mod perċentwali fuq 10 snin jidher tnaqqis, huwa evidenti li dawn in-numri huma dovuti għal fatt li splodiet il-popolazzjoni. Il-verità tibqa' li f'dan il-perjodu f'numru reali il-faqar u l-eskużjoni soċjali f'Malta żdied. Minkejja realtà ta' dawn in-nies, il-Gvern jibqa' jipprova jgħaddi n-nies biżmien u jibqa' jirrifjuta li jammetti li għandu problema. Kulħadd jaf li biex teleb problema, l-ewwel trid tirrikonoxxi li għandek problema.